Matul l-aħħar snin, il-Kummissjoni għad-Drittijiet ta' Persuni b'Diżabilità is-CRPD irtirat 258 Blue Badge li nstab li ma baqgħux validi jew kien qed isir abbuż minnhom. Bħala parti mill-ħidma tagħha biex tipproteġi l-integrità tal-iskema li attwalment tħaddan madwar 13,670 detentur bil-Blue Badge, is-CRPD komplet tissorvelja l-iskema biex tassigura li jgawdu minna dawk li huma intitolati. Il-Blue Badge tagħti aċċess lil vetturi ta' persuni b'diżabilità għal parkeġġi riservati apposta mferxin mal-pajjiż jew quddiem residenzi privati f'ċerti ċirkostanzi. Tali permess speċjali li jkun qed jiġi abbużat ifisser li persuna oħra qed tiġi mċaħda mill-ispazju maħsub biex jiffaċilita l-mobilità tagħha. Fit-tweġiba li tagħta l-mistoqsija parlamentari tad-deputata Graziella Gallia, il-Ministru responsabbli Giulia Farrugia ippreżentat ċifri maqsumin fuq l-aħħar 3 snin f'din il-ħidma kontinwa biex jiġi żgurat li l-Blue Badge tintuża biss minn persuni li huma intitolati għaliha. Minn dawn jirriżulta li fl-2023 inġabru lura l-akbar ammont ta' Blue Badges li ma kinux validi, 123, waqt li sena wara inġabru 53 u 73 is-sena l-oħra. Sa nofs din is-sena wkoll inġabru 9 oħrajn. F'informazzjoni separata, il-Ministru Farrugia tenniet li l-akbar grupp ta' detenturi tal-Blue Badge huma persuni li għandhom 75 sena jew aktar, total ta' 5,878.